2007 membru mill-Kabinett Nazzjonalista kien iddikjara li hija gidba li jeżistu problemi strutturali f'Mater Dei. Fil-Parlament, l-ex-segretarju parlamentari fil-Ministeru tas-Saħħa Mario Galja kien ħareġ jattakka lil min kien wissa b'din il-problema u qal li mhux vera li hemm problemi kbar. Galja li sal-lum għadu jagħmel parti mill-grupp parlamentari ta' Simon Busuttil kien akkuża b'gidba lil min kiteb dwar is-suġġett. Għaliex noqogħdu ninkwetaw in-nies għal xejn? Għaliex neħdu gost? Ninkwetaw lin-nies billi ngħidu gidba, ġew jafu li gidba. Dakinhar Galja kien ħareġ jiddefendi d-deċiżjoni li l-helipad ma jsirx fuq il-bini tal-emerġenza. Kien il-ġurnal kulħadd li kien żvela kif il-helipad ma kienx se jsir fuq is-saqaf għax is-soqfa ma jifilħux helikopter. Fost l-oħrajn dan ir-rapport kien jikkwota sors b'esperjenza fl-avjazzjoni ċivili. Jgħid li min jifhem fl-avjazzjoni jaf li kien ikun ħafna iktar ideali li tinżel b'helikopter fuq bini floli. Iżda r-rapporti li kienu qed jitfgħu dawla l-ewwel darba fuq l-istruttura tal-isptar, Mario Galja sejħilhom lajja. Jekk hemm sptar u dan l-isptar huwa tal-aqwa kwalità għalfejn qed nippruvaw nivvintaw affarijiet illi nafu li ma jeżistux, illi huma qlajjiet. Illum 8 snin wara qed jirriżulta li fil-Parlament Mario Galja ma kienx qed jagħti tarif korrett. Esperti internazzjonali konfermaw li l-konkos ta' Mater Dei mhux ta' kwalità u inkjesta indipendenti uriet kif kien hemm frodi fit-testijiet tal-konkrit. Mario Galja kien qal li bid-deċiżjoni li l-helipad ma jsirx fuq is-saqaf kif kien maħsub, il-gvern kien mara l-irħas għażla u skontu l-iktar waħda sigura. Iżda l-fatt li din ma kienx l-aħjar għażla toħroġ mill-fatt li riżultat ta' proġetti oħra biswit l-isptar bħal Life Sciences Park u l-isptar tal-onkoloġija Mater Dei spiċċa bla helipad. Pazjenti li jinġibu Malta bil-helikopter illum qed jitniżlu San Luqa u l-pazjenti li jinġar permezz ta' ambulanza lejn Mater Dei.